Jien għalija il-hospice huma xi ħaġa li m'għandix fomm biex nirringrazzjahom. M'għandix fomm. La setgħu jkunu iktar. Imnalla, jiena imnalla kienu hemm huma, mhux kienu hemm għalina. La setgħu jagħmlu iktar Alla-ħares ma kinux huma. Dan kien il-mod kif Gino Zarb, l-armel ta' Joanne de Bonogrek, jiddeskrivi l-appoġġ bla kundizzjonijiet li martu rċivit minant il-professjonisti ta' Hospice Malta. Joanne, l-eks sindku ta' Birkirkara u bint l-eks deputat laburista Joe de Bonogrek, mietet fit-13 ta' Novembru li għadda, fl-umur ta' 75 sena wara battalja twila kontra l-kanċer li bdiet 13 sen ilu. F'intervista li se tixxandar waqt il-maratona ta' Hospice nhar is-Sibt li ġej, fejn jinġabru fondi favur l-aqwa kura paljattiva, Gino jisħaq li mingħajr dan is-sostennu li li rċevew fl-ar żmien ħajthom kienet tkun ferm aktar kiefra u jtenni li appena ħass li kien wasal il-mument li jitlob lajnuna u talaba sab li l-hospice minnu fih. U inti tibda tara il-persuna li tkun ħabbejt veru f'ħajtek. Sejra lura, kelli ndaħħal lajnuna. Sodda, jien ma kellix tal-hospice illi biex tkun kont iktar. Tlabt u ġiet is-sodda, iva, ġiet. Tew deħlin in-nies l-oħra. Kif għatlek, in-ners, it-tabib, terapista. Inti x'kien daw jibdew jiġu regolari, tista' titkellem magħhom. Tul il-kura paljattiva li nataw matul dawn is-snin huma kellhom is-sosten kontinwu ta' Sera li Kutajjar, infermiera fil-komunità li ddeskrivit lil Joanne bħala mara ta' reżiljenza kbira li baqgħet tiffaċċja l-marda b'dinjità u kuraġġ. Bħall-istorja ta' Joanne de Bonogrek u l-familja tagħha li taqsam il-qlub, iżda fl-istess ħin tixed dedikazzjoni u mħabba kbira qatt ta' esperjenzi diretti se jiġu trasmessi waqt il-maratona ta' 12 sija minn Hospice Malta. Bit-tema Hawn għalik. Din se tixxandar nhar is-Sibt li ġej fuq One u diversi stazzjonijiet oħrajn bejn 11 ta' filgħodu u l-11 ta' bil-lejl. L-għanu li f'mument fejn id-domanda qed tikber b'mod kostanti jinġabru fondi biex tkompli tissaħħaħ il-kura paljattiva b'xejn fil-komunità lil dawk li jkunu qed jiffaċċjaw mart terminali.